Sa Settembru ta' din is-sena, il-passiġġieri li qasmu bejn Malta u Għawdex kienu jgħoddu għal kważi 5 miljun persuna. Dan ħareġ minn ċifri pubblikati mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika, l-NSO. Minn dawn jirriżulta li meta mqabbel mal-ewwel 9 xhur tas-sena l-oħra, din is-sena kien hemm żieda ta' kważi 700,000 persuna. Minn dawn iċ-ċifri tal-NSO ħareġ ukoll li fit-tielet kwart ta' din is-sena kien hemm żieda ta' kważi 200,000 passiġġier meta mqabbel mal-istess kwart is-sena l-oħra. Dan hekk kif bejn Lulju u Settembru ta' din is-sena qasmu bejn iż-żewġ gżejjer kważi 2 miljun persuna, waqt li fl-istess perjodu s-sena l-oħra qasmu aktar minn 1,700,000 persuna. F'dawn l-istess ċifri ħareġ li fit-tielet kwart ta' din is-sena kien hemm żieda fil-vjaġġi u anke fil-vetturi li qasmu permezz tal-GoZo Channel meta mqabbel mal-istess kwart is-sena l-oħra. Hawnhekk ħareġ li f'dan il-kwart kien hemm żieda ta' 400 vjaġġ u żieda ta' aktar minn 9,200 vettura meta mqabbel mal-2022. Fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena l-aktar ġranet li qasmu n-nies bejn il-fliegu fuq il-vapuri tal-GoZo Channel kien fil-jiem tas-Sibt, il-Ħadd u l-Ġimgħa f'dik l-ordni. Dan hekk kif fil-ġurnata tas-Sibt u l-Ħadd qasmu l-fliegu aktar minn 709,000 persuna, waqt li fil-jum tal-Ġimgħa qasmu l-fliegu aktar minn 664,000 persuna. Dan fil-waqt li anke bis-servizz tal-Fast Ferry mix-Xatt tal-Belt tal-Imġar Għawdex u viċi versa kien hemm żieda fil-passiġġieri fl-ewwel 9 xhur ta' din is-sena. Dan hekk kif kien hemm żieda ta' kważi 130,000 passiġġier imqabbel mal-istess perjodu sena ilu.